Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. الغدوة الطيبة نلقاكم على القديسة اليوم الممشية من الإسقف جوزيف غاليا كرمي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin illum fis-sittjum ta' talb għal ta' fost l-insara. Llum fl-Evanġelju naraw il-Ġesu isejjaħ leħi dak li ried li minnhom imbagħad għażel 12 biex jagħtihom missjoni. Aħna wkoll ninsabu qalb dawk imsejħin minn Ġesu biex bħal 12 l-appostu aħna wkoll għandna l-karatteristiċi partikolari tagħna. Nitolbu llum biex flimkien mal-insara l-oħra mxerdin mad-dinja kollha aħna nikbru fl-għarfien personali tagħna ta' Ġesu u filwaqt li naħdmu biex minkejja d-differenzi ta' bejnietna fostna jkun hemm spiritu ta' għaqda li jagħmel minna ġisem wieħed u ruħ waħda. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa Ħuti narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-lobitna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta' fli taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek. U għatina l-paċi fi żmienna b'ibnek Ġesu Kristu Sina li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Sawl ħadd 3,000 raġel magħżula minn fost Iżrael kollu u mar ifittex lil David u n-nies tiegħu fuq in-naħa tal-lvant ta' blat il-mos selvaġġi. U wasal ħdejn l-imqawel tal-imrieħel fuq it-triq. Kien hemm mar u Sawl daħal fih biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. U David u n-nies tiegħu kienu qegħdin il-ġewwa nett tal-ar. U n-nies ta' David qalulu, ara, dan hu l-jum li għalih il-mulej qallek. Ara, jien se nagħtik l-għadu tiegħek f'idejk u tagħmel minnu kif jogħġbok. U David qam u ċarrat bis-serqa l-keffa tal-mantar ta' Sawl. U ġara li David stess ħass il-kuxjenza tniġżu għax qata l-keffa tal-mantar ta' Sawl. U qal lin-nies tiegħu, iħarisni l-mulej. Ma jkun qatt li nagħmel dan lil sidi, il-midluk tal-mulej, li mmitt idi fuqu, għax hu l-midluk tal-mulej. U David ipperswada lin-nies tiegħu bi kliemu u ma ħallihomx iqumu għal Sawl. U Sawl qam u ħareġ mill-ar għal triqtu.
Imbagħad wara dan David ħareġ mill-lar u beda jgħajjat wara Sawl u jgħidlu: Sidi s-Sultan. U Sawl ħares lura u David niżżel wiċċu sal-art qudiemu u sellimlu. U David qal lil Sawl: Għaliex tisma' milli jgħidulek in-nies? Ara, David qiegħed ifittex jagħmillek id-deni? Ara, illum rajt bajnejk lil mulej illum erħik fidi flar. Imma jien ma rridx noqtlok għax għedt m'għammitx idi fuq sidi għax hu l-midluk tal-mulej. Ara, missieri, il-keffa tal-libsa tiegħek f'idejja. Jien qtajt il-keffa ta' mantarek u ma qtiltekx. Ara, u kun naf li ma hemm ebda ħażen jew erq f'idejja u ma offendejtek b'xejn. U b'dan kollu int tistgħadli ħajti biex tneħħieli. Jagħmel ħaq il-mulej bejni u bejnek u jitħallas minnek għalija l-mulej. Imma idi ma tintrefax fuqek. Kif jgħid il-proverbju mill-qedem: mill-ħżina joħroġ il-ħażen, iżda idi ma tintrefa' qatt fuqek. Wara min ħareġ is-Sultan ta' Iżrael, wara min qiegħed tiġri int, wara kelb mejjed, wara berawd, ħajkun imħallef il-mulej u jagħmel ħaq bejni u bejnek. Ħajara u jqis il-kawża tiegħi u jeħlisni minn idejk. Meta David temm dan il-kliem, Sawl wieġeb: Dan huwa leħnek David ibni. U Sawl olla leħnu u beka. U s-sokta jgħid lil David: Int bniedem sewwa aktar minni, għax int għamilt il-ġid miegħi u jien għamiltlek id-deni. Imma llum int għamilt ġid akbar miegħi, għaliex il-mulej erħini f'idejk u int ma qtiltnix. Kif jista' jkun li wieħed ifittex l-għadu tiegħu u mbagħad iħallih għaddej għal triqtu bis-sliem? Il-mulej jimlik bil-ġid u r-risq għalli għamilt miegħi illum. Illum għaraft li inti żgur is-saltan u fidejk is-saltna ta' Iżrael tkun fis-sod. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ħenna lija u Alla ħenna lija. Ħenna lija u Alla ħenna lija. Ħenna lija u Alla ħenna lija, għax fik jiena nsib il-ken tiegħi. Għad-delta ġwen ħajk nistken, sakemm jgħaddilem minn fuqi flimkien. Ħenna lija u Alla ħenna lija. Insejjaħ lill-Alla loli, lill-Alla li jieħu ħsibi, jibat mis-sema u jsalvani, jitfalajb minn fuq jaffiġni, jibat Alla t-tieba u l-fedeltà tiegħu flimkien. Ħenna lija u Alla ħenna lija. Ola l-fuq mismowit u Alla, ur il-glorja tiegħek fuq l-art kollha. Għax mola smewwiet it-tiba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek flimkien. Ħenna lija u Alla ħenna lija. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu tela fuq l-għolja u sejjaħ leħ lil dawk li ried. Huma resqu leħ u għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippretkaw u jkollhom is-seta li jkeċċu x-xjaten. Għażel mela 12 Xmun li taħu ukoll l-isem ta' Pietru u Ġakbu ta' Zebedew u Ġwanni u Ġakbu li tom ukoll l-isem ta' Boanerges jiġifieri u Literrat u Indri u Filippu
وبرتلماو ومتاو وتوماس وجاكبو تاع الفاو وتداو وشمول الكناني وجودا الإسكريوتا داك اللي ترديح. الكلمة تالمولاي التفهيلي لكريستو. داك اللي الترديح كم يسبتشا موت إكرح اللوم الإفانجيليو دين الليستا تالأبوستلي 12 الأبوستلو والآخر واحد جودا يدلك داك لي الترديح. مش سبيحة متى انت تعمل الليستا تالأبوستلي بروبيو متى جسو أزلهم وتسبتشا داك لي الترديح. خلنا نراو فتيت شامل جسو أونك وانكي انبات المسيون اللي توم للدوم الأبوستلي وشوف السردان علينا اللوم. أونك جسو يدلك تلا فوق لوليا جا مك انديكازيوني تا manifestazzjoni importanti għax fuq l-olja hemm dejjem dak illi irritalla dak li se jħabbar mod partikolari. U l-Evanġelju jgħid sejjaħ lejh lil dawk li ried. U meta dawn resqu lejh għażel 12 li semmihom apostli. Ġa tolqotna is-sentenza sejjaħ lejh lil dawk li ried. Mela ma sejjaħx lejh lil dawk l-aktar intelligenti fosthom. Ma sejjaħx lejh lil dawk li kellhom xi età partikolari jew ġejjin minn xi familja importanti. Ma sejjaħx lejh lil dawk li kellhom xi konnessjoni partikolarment importanti bħal konnessjoni reliġjuża jew ma kien imexxi. Sejjaħ lejh lil dawk li ried. Dik hija l-espressjoni li tfisser li minnu hija sejħa. U għażel 12 li semmihom apostli. Apostlu tfisser mibgħut. U dawn li għażel kellhom din il-missjoni partikolari li hu jibgħathom biex jixandru il-kelma ta' Alla kif naraw hawnhekk f'dan ir-rakkont. Ma li jolqotna ħafna huwa dawn it-12 li għażel Ġesu. Il għaliex mal-ewwel nindunaw u iktar mbagħad meta naqraw l-Evanġelju li dawn ma kinux nies perfetti. Kellhom id-difetti, il-limitazzjonijiet, il-żbalji tagħhom. Dawn ma kinux nies li dejjem jifhmu ċar dak li qed jgħid. Ġieli kellu biċċa xogħol biex jifhemhom. Dawn ma kinux nies illi b'xi mod jew ieħor mal-ewwel intefgħu għall-missjoni imma kellu bżonn jiffurmhom Ġesu. U kif raraw f'din il-lista dawna kienu nies illi fil-fatt fil-mument hekk importanti meta Ġesu spiċċa fuq is-salib kollha ħlief wieħed abbandonawh. U Pietru li jissemma l-ewwel ċaħdu u Ġuda it-tradih. Ma dawn ma kienx dak li ried. Huwa l-misteru dan kif Ġesu għażel il dawn bħalma huwa misteru wkoll kif jażel lilna. Huwa misteru. Imma li jgħidilna l-Evanġelju huwa l-ewwel nett li l-għażla ġejja minn Alla. Imma hi mhix għażla imposta
għażla dejjem libera li titlob tweġiba. Dawn kellhom diffikultajiet imma eventwalment meta mbagħad Ġesu qam il-mewt u bat fuqhom l-Ispirtu Santu mbagħad ħarġu tassew f'missjoni. Imma Ġuda dak it-tradih. It-tweġiba tiegħu ma kienx tweġiba ta' lealtà, ta' fedeltà, imma it-tradih. Dan jgħidilna ħafna anki għal ħajja tagħna llum. ċaħna kultant nimmaġinaw knisja perfetta. U nkunu rridu il-perfezzjoni f'dawk li Ġesu għażel biex imexxu l-Knisja jew biex ikunu ministri tiegħu. U qed jgħidilna anke f'dawk li għażel Ġesu mill-bidu ma kienx hemm il-perfezzjoni. Ma kienx hemm nies li dejjem m'hemmx xtejt fuqhom. Dawn għażel Ġesu. Sa dana mhux biex aħna nikkunslaw u ngħidu mela mhix problema, le għax xejn, ma biex aħna nkunu nafu li aħna hawnhekk m'għandniex komunità ta' nies perfetti. Imma aħna midinbin illi kontinwament il-mulej irid jippurifikana u jekk inħalluh jibdilna. Bħalma hu dejjem jibdel il-ħażin f'tajjeb. Hawnhekk fil-fatt tolqotna illi għalkemm hawnhekk jgħidlek dak li tradih bidel il-mulej dat-tradiment fl-akbarat ta' mħabba meta salvana permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu. U għalhekk is-sejħa li jagħmel lilna huwa proprju biex narfu li min għandu ġej il-ġid, min għandu ġejja fil-fatt din is-sejħa u aħna għandna nwieġbu għaliha b'ġenerożità, b'fedeltà, b'imħabba sħiħa. U narfu naħdu il-missjoni li tagħna Alla bħala Knisja. Meta hu jgħid semmi 3 affarijiet hawnhekk biex jibqgħu miegħu. Jibgħathom jippritkaw u jkollhom is-seta' li jkeċċu xjaten, jibqgħu miegħu l-ewwel għax meta tibqa' mal-mulej li tgħix tassew b'fedeltà. Mbagħad inwasslu l-kelma, nwassluha dejjem mod ċar u b'lealtà lejn il-missjoni li tagħna Ġesu u wkoll meta jgħid ikeċċu x-xjaten, jiġifieri l-preżenza tagħna għandha tkun preżenza li tgħin tillibera lill-bniedem mill-ħażen. Tgħinu biex isib ħajja ġdida. Jew nitolbu l-mulej llum aħna u nirriflettu fuq din is-sejħa li għamel biex aħna il-koll narfu li minnu ġejja s-sejħa inwiġbu għaliha b'fedeltà, b'ġenerożità u naqdu din il-missjoni sabiħa li Alla tagħna. Inresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina grazzja mulej li aħna narfu kemm hu sabiħ niffurmaw parti mill-Knisja tiegħek, il-Knisja li hija Knisja ta' midinbin fl-istess waqt inti tippurifika biex tista' tagħmel tassew il-missjoni li fdajtilha f'idejha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun mulej mal-morda kollha fid-deħ tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, għattilajnuna wkoll li dawk li jagħtuhom is-servizz li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-għaqda bejn l-insara qegħdin f'din il-ġimgħa fejn nitolbu mod speċjali ħalli aħna lkoll li nemmnu f'Ġesu nkunu tassew ħaġa waħda kif xtaqt minna inti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn mi konflitti u l-ġlied, għal dawk kollu li ma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja
u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misseri kif jixra għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibagħti ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħħa il-kanċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrotulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna
li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fiċ-ġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek ta' minna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.
twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Offru dan ir-Rożarju llum għall-għaqda bejn l-insara f'din il-ġimgħa ta' talb speċjali għall-għaqda bejn l-insara nitolbu biex aħna l-koll li nemmnu f'Ġesu nkunu tassew ħaġa waħda. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek. Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija
imbirka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet tanina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħnatek ikun tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħnatek ikun tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima dik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu offrinna dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missina l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dubitna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisan berek ifrotta ġuftijek
ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna. ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u l-tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallina dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirk ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikuli trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru minnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiberk inti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq li Itlob għalina. tal-raġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Front tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina.
Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti sena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe li malik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawem bħala raġel adult u madde Giuseppe kum missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għallanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Birek itluk dur jissaħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u birek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Birek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.